Ma taqta' xejn is-sejħa biex wieħed jagħti d-demm u fil-ġimgħa fejn qed tkun iċċelebrata il-Pride Week ħarġet l-aħbar li issa kull persuna tista' tagħti d-demm mingħajr problemi. Dan kollu se jkun jista' jsir wara li ġie installat apparat ġdid li se jkun jagħti wettaq testjar magħruf bħala Nucleic Acid Testing. Net News tkellem ma' Monique De Battista, direttur taċ-Ċentru Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm f'pajjiżna, li tkellmet magħna fuq il-ħtieġa li wieħed imur jagħti d-demm. Il-konkurrenza hija daqsxejn imprekattiva, ħafna nies ikunu aljenati, nafu kemm l-prezzjuż il-ħin tan-nies, ġifieri fil-vaganzi forsi wieħed isifar ukoll is-sħana ma tgħinx, għalhekk aħna nkomplu nħeġġu n-nies biex iżuruna mhux darba però b'mod regolari. Aħna min-naħa tagħna dejjem nippruvaw naġġornaw ruħna fejn jidħol id-donazzjoni u min jista' jagħtu min le. Lan huwa dejjem is-sigurtà tal-donazzjoni għal min ħajatija u min ħajrċeviha. Għandna pjanat binja sabiħa ġdida li qed naħdmu qatih fuqha, jkollna aktar servizzi wkoll fil-futur, jiġifieri hemm ħafna proġetti sbieħ li mbagħad inkun nistgħu nvaraw. Fl-aħħar sena pajjiżna ra 16,500 donatur tad-demm, b'1,200 persuna minn dan l-ammont jagħmlu dan għall-ewwel darba. Mela, iva wieħed għandu jiġi xi preparat biex jagħti d-demm, jiġifieri jiekol xi ħaġa ħafifa, xi insalata, frott jew sandwich, jixrob l-ilma minħabba speċjalment is-sħana li għandna daw iż-żmien, u jġib miegħu il-karta tal-identità, liċenzja tas-sewqan jew xi mezz ieħor ta' identifikazzjoni għar-reġistrazzjoni tagħna minn għad-dipartiment. Bħalissa tissok ta' sejħa minħabba nuqqas kbir ta' demm ta' tip O positive u A positive u ġi sostnut l-appell biex min għandu dan it-tip imur jagħti lotja ta' demm fiċ-ċentru ta' Gwarda Manġa li jiftaħ kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.